B'kollox matul l-2010 daħlu 482 ilment quddiem l-Uffiċċju tal-Ombudsman. Kienu 109 l-ilmenti li daħlu għand l-Ombudsman matul is-sena li għaddiet kontra l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. L-uniku ministeru li kontra tiegħu daħlu aktar ilmenti mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru kien dak ta' Tonio Fenek li b'kollox kellu 133 ilment kontrih. Ministeri oħra li kontra tagħhom saru numru sostanzjali tal-menti kienu l-Ministeru ta' Dolores Cristina u dak ta' Austin Gatt. Terz tal-ilmenti quddiem l-Ombudsman matul is-sena li għaddiet saru minħabba nuqqas ta' ġustizzja. Kważi terz ieħor kienu dwar ksur ta' liġi jew applikazzjoni ħażina tal-liġi, waqt li 15% kienu dwar diskriminazzjonijiet u nuqqas ta' trasparenza. Transport Malta kienet l-aktar awtorità tal-Gvern li kontra tagħha fl-2010 tresqu ilmenti quddiem l-Ombudsman, 45 b'kollox. L-Ombudsman irċieva numru sostanzjali tal-menti fil-konfront tal-Forzi Armati u kontra l-Korporazzjoni s-Servizzi tal-Ilma. B'kollox minn meta twaqqaf fl-1996 l-Uffiċċju tal-Ombudsman irċieva 10,000 ilment.